Jiena ngħid, jiena ngħid li ara kemm ngħidu għax il-qasam tad-diżabilità hija tal-qalbna u hija mhux vera. Sallum f'pajjiżna m'hawnx biżejjed ċentri ta' matul il-jum għal persuni b'diżabilità li jkunu qabżu 18-il sena. Konsegwentament il-persuni b'diżabilità spiss jibqgħu mingħajr l-għajnuna u l-assistenza li għandhom bżonn. Uħut jagħmlu snin fil-lista ta' stennija u dan sabiex jagħmlu użu mis-servizzi f'wieħed miċ-ċentri tal-Aġenzija Support. Oħrajn jibqgħu jirrikorru f'ċentri ta' tfal minkejja li jkunu qabżu l-età. Sfortunatament imħabba riżorsi dejjem imħabba l-nutrizzjoni ta' riżorsi. Ma nistgħux naqdu d-domanda kollha li jkollna. Il-kap operattiv tal-Aġenzija Support Marcel Pisani jfisser is-sitwazzjoni bħala realtà kifra. Semmejt realtà li hija kifra ngħidilgħin li inti għandek qed tagħti servizz il-persuni però mbagħad ikollok oħrajn li ma tistax ittihom servizz għax m'għandekx ir-riżorsi neċessarji. Min-naħa tagħha l-President tal-Assoċjazzjoni tad-Down Syndrome Martes Muljet qalet li mhuwiex aċċettabbli li persuni jitħallew barra mis-servizzi li għandhom bżonn. Jiena ħaġa ngħid. Il-poplu kollu jħalla, kullħat għalla sit-taxxa. Mela m'għandniex le inħallu lil ħadd barra billi ngħidu illi m'għandniex fondi biżejjed biex nagħtu s-servizzi. Martes Muljet qalet li hemm ippjanar ħażin u l-priorità ta' kif jintefqu l-flus hija żbaljata. Mela xi ħaġa qed tisir ħażina. Jew pjanijiet mhumiex tajbin, jew value for money m'għandniex nieħdu, jew flus jintefqu il-prioritajiet tal-flus fejn qegħdin jintefqu mhumiex jingħataw kif suppost, le mhux sewwa li persuni b'diżabilità jitħallew barra milli jieħdu s-servizzi. Qalet li għaqdiet bħall-Assoċjazzjoni Maltija tad-Down Syndrome qed jaħdmu b'mod volontarju mingħajr għajnuna mill-Gvern. Semmit każ fejn l-assoċjazzjoni sabet bibien maluqa meta kienet qiegħda tipprova tiżviluppa post fejn persuni b'diżabilità intellettwali jkunu jistgħu jirrekreaw ruħhom. Jiena, il-President tad-Down Syndrome Association, ilna 6 snin nippruvaw naraw post mingħand il-Gvern biex dan għamluh biex fil-weekend daw iż-żgħażagħ li għandhom nuqqas intellettwali għandhom fejn iborru. Tinduna fl-aħħar għaddew 6 snin li kulħadd jgħaddik minn ita l-oħra, kulħadd ta' parsi se jgħinek u finalment ma jgħin ħadd.